Is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl soċjetà li mhux biss taħdem fil-komunità Maltija iżda wkoll fatt ta' missjonijiet barra minn Malta. Kull sena din is-soċjetà saret ittella attività ta' maratona televiżiva ta' ġbir ta' fondi mifruxa fuq 60 siegħa, fejn lan ikun li jinġabru fondi għal Dar San Giuseppe li jmexxu huma f'Santa Venera kif ukoll għaż-żoni li jaħdmu fihom il-missjonarji tagħhom fil-Peru, il-Pakistan u l-Filippini. F'Dar San Giuseppe kollox huwa lest biex jospita l-edizzjoni ta' din is-sena li hija l-10 edizzjoni konsekuttiva. Tkellimna ma' Father Lewis Mallija li għalinna li huma ma jpoġġux xi somma partikolari sabiex tintlaħaq għaliex ikunu jixtiequ li l-maratona ssir f'sens ta' serenità u li jkunu kuntenti bil-ġenerożità tal-Maltin. Spjega kif il-maratona ser tkun magħmula minn attivitajiet differenti. Il-varjetà se tkun maqsuma bejn animazzjoni missjonari, ġifieri qed nitkellmu fuq features li huma oriġinali li ħajħorġu propju f'din il-maratona. Bejn li nikkonnettjaw bi Skype u x'nafjien mal-missjonari stess fil-mument li tkun għaddejja. U bejn li ħafna mit-talent Malti se jiġi biex jagħtina nafkant u sfin, ġifieri jiżu momenti allegri. Din is-sena l-maratona ser isservi wkoll biex turi x-xogħol kollu li sar minn grupp ta' Maltin li matul Lulju telgħu il-Peru flimkien mal-President George Abela fejn għenu il-komunità ta' Arequipa. Qed nimmaġina li ħafna Maltin jistgħu jiskopru jew jindunaw dal-grupp qalb kbira tal-Maltin li marru mal-Eċċellenza tiegħu l-President x'għamlu, ġifieri tgħidu li 50 żmien x'tista' tagħmel. Imma naħseb saru mirakli jien għadni ġej. Għaldaqstant l-appell huwa biex kull min jista' tul dawn it-3 ijiem li ġejjin jgħin bid-donazzjonijiet tiegħu kemm għax-xogħol qed isir f'Malta kif ukoll għal missjonijiet f'kontinenti differenti.